Il-Gvern mhux qed jorqod fuq kwistjoni tat-tfal illi għadhom taħt is-16 sena u li qed jinżammu fis-swali mal-adulti fl-isptar Monte Carmeli. Anzi diġà bdew jittieħdu inizjattivi mill-Gvern biex din is-sitwazzjoni tinbidel bla dewmien. Qalet dan il-Ministru għall-Familja u Solidarità Soċjali Mary Louise Colleiro Preca meta kienet qed twieġeb mistoqsijiet tal-ġurnalisti waqt żjara li għamlet fid-dar Qalb Teċesu fil-Ħamrun. Għalix għax it-tfal ma jxillhomx li jkunu Mount Carmel, imma at this point in time wasanna fil-qagħda fejn tfal challenging behavior manna mkien fejn inqeduhom. Imma mhux qed noqogħdu fuqha din. Iżda minkejja id-dikjarazzjoni ċara tal-Ministru Colleiro Preca fejn ikkonfermati li mhijiex qed torqod fuq din il-problema, il-medja tal-Partit Nazzjonalista bl-aktar mod qarrieq immanipulat il-kumment tal-Ministru u rapportat illi l-Ministru Colleiro Preca ammettiet illi l-Gvern raqat fuq din il-kwistjoni. Kelliemi għal-Ministeru tal-Familja u Solidarità Soċjali qal illi l-mod kif il-medja tal-Partit Nazzjonalista qalbet ta' taħt fuq dak li qalet il-Ministru huwa kundannabbli għaliex kien rapportaġġ mibni fuq l-qerq u l-gideb. Tant kemm il-Ministru Mary Louise Colleiro Preca ma raqditx fuq din il-problema li ftit ta' żmien ilu twaqqaf unit magħmul minn speċjalisti fis-settur ta' tfal bi problemi emozzjonali u ta' imġieba biex dawn it-tfal ma jibqgħux jinżammu f'Monte Carmeli. Ftit ta' żmien ilu waqqafna propju working group ta' speċjalisti fis-settur ta' tfal fejn għandhom x'jaqsmu challenging behavior u ċertu tip ta' sitwazzjonijiet oħra biex propju naraw kif how we are going to move in this manner. Dar Qalb Teċesu tilqa' fiha nisa u tfal vittmi ta' vjolenza domestika. F'din id-dar għadu kemm sar xogħol strutturali fejn tlesta xogħol fuq 9 appartamenti kif ukoll child care center għal klijenti li huma residenti f'din id-dar. Il-Ministru Colleiro Preca faħret ix-xogħol li jsir fid-dar fejn tkellmet ukoll fuq l-importanza tal-halfway house. Il-Ministru saħħet ukoll fuq l-importanza li jkun hawn aktar sħubija bejn is-settur pubbliku u dak privat biex ikunu immaniġġjati dawn id-djar.